Marlene Farrugia è dikjarat lill-lum i deputat tal-Partit Nazzjonalista. Anke jekk għamlet kampanja tgħid li hi tal-Oranġo u li tmexxi l-Partit Demokratiku, Marlene Farrugia issa qalet li m'hemmx it-tielet partit fil-Parlament. Meta kienet qed tixhed fil-qorti fil-kawża li għamel il-Partit Laburista dwar iż-żewġ siġġijiet żejda li nataw lill-Partit Nazzjonalista minħabba l-mod ta' kif tħaddem il-mekkaniżmu tal-Kostituzzjoni, Farrugia stqarret li t-tielet partit l-animu tiegħu qiegħed f'deputat tal-Partit Nazzjonalista. Ikkonfermat ukoll li se tkun suġġetta għal whip tal-Partit Nazzjonalista. Mistoqsija jekk kienx membru tal-Partit Nazzjonalista, Marlene Farrugia qalet li fl-1998 ħalset tessera għall-Omora, anke jekk eventualment saret tesserata mal-Partit Laburista. Qalet li l-laqam tal-Oranġo mhuwiex distinzjoni, iżda biex in-nies ikunu jafu minn fejn ġejjin. Intant irriżulta wkoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, Rosette Tejk, ma kienet involuta xejn fin-negozjati ta' koalizzjoni bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Demokratiku. Quddiem il-Qorti Kostituzzjonali, meta kienet qed twieġeb għad-domandi tal-Avukat tal-Partit Laburista, Rosette Tejk qalet li ma daħlet bl-ebda mod f'dan il-ftehim li kien iffirmat bejn Simon Busuttil u Marlene Farrugia. Ikkonfermat ukoll li Marlene Farrugia tmexxi il-Partit Demokratiku u qalet li Farrugia mhix tesserata tal-Partit Nazzjonalista għalkemm fl-imoddi kienet. Hawn l-Avukat Paolo Lija staqsa lil Tejk jekk biex wieħed jikkontesta f'isem il-Partit Nazzjonalista irid ikun tesserat. U Tejk ma kienx taf twieġeb. Għalhekk talbet kopja tal-istatut u meta vverifikat ir-riżulta li iva. F'dan il-mument l-avukat tal-Partit Nazzjonalista Paul Borch Oliver beda joġġezzjona d-domandi. Fost oħrajn anke għad-domanda dwar jekk għadux jott il-ftehim li sar qabel l-elezzjoni bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Demokratiku. Domanda li Tejk wiġbet għalija bir-risposta iva. Fil-waqt li maħallijiex tkompli twieġeb, Borch Oliver qal li dan il-ftehim kien jozza l-kandidatura iżda jista' jinbena fuqu.